Bejn Jannar tal-2013 u Ġunju ta' din is-sena, f'Malta saru aktar minn 400 ċiklu tal-fertilizzazzjoni in vitro, jew kif inhi magħruf aħjar l-IVF. 81 minnhom saru fil-klinika l-ġdida tal-IVF fl-Isptar Mater Dei li bdiet topera minn Jannar ta' din is-sena. B'kollox minn dawn iċ-ċikli irriżultaw 116 tqala u bekk ir-rata ta' suċċess kienet ta' 28%, rata li titqabbel tajjeb ma' dik f'pajjiżi oħra. Bilan li jsiru aktar passi l qudiem, il-Gvern se jaġġorna il-mod ta' kif qed taħdem is-sistema tal-IVF, kif spjega aħjar is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa, Chris Fern. Kellna riżultati tajbin, però rridu naraw jekk nistgħux ntejbu r-riżultati li diġà kellna u jekk nistgħux inkunu iżgħet inklusivi, ġifieri ninkludu parti akbar mis-soċjetà tagħna. Għal dan il-għan ġie stabbilit kumitat ta' ħidma interministerjali sabiex jirrevedi l-IVF, kumitat li huwa magħmul minn professjonisti minn diversi ministeri fosthom dak tas-saħħa, tal-ġustizzja u tal-libertajiet ċivili. U issa dal-kumitat li diġà beda jintaqa' qiegħed jitlob jagħmel sejħa għal kull min interessat f'dan il-suġġett, jiġifieri kemm individwi u koppji nfushom kif ukoll NGOs u professjonisti jew kull min jista' jkun interessat biex jagħmel kuntatt mal-kumitat u ħalli jew jiddiskuti l-fehmiet tiegħu dwar l-IVF. Il-kontribuzzjonijiet dwar kif għandu jitjieb is-settur għandhom jintbagħtu b'email fuq ivf-evaluation@gov.mt jew bil-posta lill-Ministeru għall-Enerġija u s-Saħħa u dan sa mhux aktar tard mill-10 ta' Awwissu.